Mhux magħruf kemm il-Partit Nazzjonalista daħħal flus kontanti mill-iskema taċ-ċedoli li hu żguru illi kien hemm eluf ta' euro illi minn dejn inbidlu f'ċedoli. Biex fil-verità il-Partit Nazzjonalista ma jkun daħħal xejn iżda jkun ippospona biss l-isfida tad-dejn illi llum huwa sigriet magħruf li fil-Partit Nazzjonalista tlaħħaq il-miljuni ta' euro. Rapporta dwar dan il-gazzetta Kulħadd li kwotat l-istess sorsi li fl-aħħar ġimgħat kienu ipprovati korretti f'aħbar wara oħra. Tajt li dawn l-imkejjen spjegaw kif il-Partit Nazzjonalista permezz ta' Ann Fenech u Alex Perici-Kalaxxone bagħat għan-nies li l-Partit Nazzjonalista għandu jagħtihom eluf ta' euro. Lil dawn talbuhom biex dak id-dejn jew parti minnu jibdluh f'ċedola fejn jitħallsu tiegħu fuq medda ta' snin b'10 ta' 4%. Kull 10,000 euro jinbidel f'ċedola. Jirriżulta li kien hemm numru ta' kumpaniji li aċċettaw dan it-tip ta' arranġament bil-għan li jibdew jieħdu xi ħaġa minn dak li ilhom biex jieħdu snin. Oħrajn kienu offruti din l-iskema fl-aħħar jiem meta b'reazzjoni għall-aħbar ta' Simon Busuttil li l-Partit Nazzjonalista ġabar 3 miljun euro ċemplu biex jiġbru flushom mingħand il-PN. Fid-dawl li din l-iskema hija mdawra mas-sigriti, it-tarif ta' kemm hemm minnu self ġdid u ieħor dejn li nbidel f'ċedoli mhuwiex magħruf. Li hu żgur ir-rapport tal-kulħadd hi li dawn l-arranġamenti saru għaliex dwarha tkellmu wkoll kumpaniji li daħlu fl-iskema. Iċ-ċedoli li meta tniedu daħlu mill-ewwel f'kontroversja għaliex huma bypass għal-liġi tal-finanzjament tal-partiti reġgħu iddominaw l-aħbarijiet fl-aħħar jiem. Iżda Simon Busuttil u l-Partit Nazzjonalista baqgħu jinsistu illi iżommu kollox sigriet, xi ħaġa illi rrepeta fuq il-fosos tal-Furjana. U dwar is-serjetà tal-iskema Peppi ngħidlek waħda jekk qed tagħmilha Ann Fenech hija skema serja u naħseb dak kulħadd jirrikonoxxi. Mhux biss Simon Busuttil baqa' jirrifjuta li jippubblika l-ismijiet ta' dawk illi selfu b'mod sigriet, iżda il-Partit Nazzjonalista rrifjuta wkoll li jieħu sehem fi programmi dwar is-suġġett. Ann Fenech ma titħallix tieħu sehem fil-programm Nistaqsu fuq One imxandar it-tlieta li għadda.